Malta astjanit vot li ittieħed fuq ftehim li ntlaħaq dwar il-politika tal-Unjoni Ewropea dwar il-migrazzjoni u l-ażil. Pajjiżna ħad din il-pożizzjoni wara li ħass li l-ftehim kif inhu ma jserraħx ras Malta li l-bżonnijiet tagħha se jkunu indirizzati f'każ li jkollha bżonn lajnuna minħabba waslit ta' migranti li ħolqula sitwazzjoni ta' kriżi. Il-vot ittieħed fl-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Intern tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea fil-Lussemburgu li għaliha f'isem Malta attenda il-Ministru Byron Camilleri. Il-ftehim intlaħaq wara snin twal li matulhom il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ma setux jaraw għajn majn dwar il-politika tal-migrazzjoni u tal-ażil tal-Unjoni. Kien 3 snin ilu li l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen ħabbret il-pjan tal-Unjoni Ewropea dwar dan is-suġġett. Il-ftehim iħejji it-triq biex jiddaħlu regoli ġodda biex il-proċess li bih dawk li jkunu qed ifittxu l-ażil jintlaqgħu u jiġu rilokati b'mod kollettiv. Il-Ministru Camilleri qal lil One News li pajjiżna ħadem flimkien mal-pajjiżi Ewropej tal-Mediterran biex jaslu għal ftehim aħjar minn dak li ġie mqiegħed għall-vot. Għaldaqstant Malta ħasset li kellha tastieni bil-ħsieb li l-patt jittejjeb fil-proċess li jmiss. F'diskors li għamel lill-Kunsill il-Ministru Byron Camilleri spjega li minħabba iċ-ċokon tagħha is-sitwazzjoni ta' Malta hija differenti minn dik ta' pajjiżi Ewropej oħrajn. Il-Ministru qal li riforma f'dan is-settur tilħaq bilanċ bejn il-piżijiet ġodda li se jkollhom iġorru pajjiżi li jinsabu fil-fruntiera fosthom Malta u s-solidarjetà mill-Istati Membri l-oħrajn f'ċirkostanzi partikolari. Sostna li b'dan il-ftehim m'hemmx bilanċ tajjeb bejn responsabilità u s-solidarjetà. Il-Ministru għall-Intern Malti innota b'dispjaċir li l-proċeduri diskussi mhux se jindirizzaw l-isfidi anke fid-dawl ta' żieda fil-migranti lejn l-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Camilleri sostna li sabiex tiġi indirizzata din l-isfida irid ikun hemm arranġamenti ma' pajjiżi terzi. Dispjaċir ninnota li l-proċeduri li qed niddiskutu llum mhux se jindirizzaw l-isfidi attwali, speċjalment fid-dawl ta' żieda fil-flussi irregolari lejn l-Ewropa. U sabiex nindirizzaw din is-sitwazzjoni b'mod effettiv hemm bżonn ta' arranġamenti ġodda ma' pajjiżi terzi, madankollu din il-possibilità tiġi mfixkla b'introduzzjoni mill-ġdid ta' konnessjoni mandatorja bejn l-applikant u l-pajjiż terz biex wieħed ikun jista' japplika l-kunċett ta' pajjiż terz sigur. Biex nikkonkludi għaldaqstant maħniex konvinti li s-soluzzjoni li qed tiġi preżentata fl-istat attwali tagħha se tissarraf f'sistema ġusta u effettiva li tiflaħ l-isfidi attwali u anke dawk futuri.